كمين هاي يأتي المولاي الموت على ميدنا يا مريج يزدايو جبني لهرجالونا نتري هزينا ويبدا L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejjin niċċelebraw ħutijina u intom din l-Ewkaristija, jew nitolbu l-mulejjejna, lejdulu grazzi ta' din ix-xita sabiħa li qed jibgħatilna f'waqta u fi żmiena, u nitolbu ħjejna u jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom min-naħa tiegħi se nofil qudiesa bħala ringrazzjament lil Madonna li l-familji Grek u Barbara għamlu. Int li tiftaħ dirajk il-midinbin u dan tagħmlu biex taħfrilhom mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li taraf in-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int it-tabib tar-ruħ minn tagħna li tfejjaq il-ġrieħi tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha il-misteru tal-Eid bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Muse kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qed nagħallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej, Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikmandani il-mulej, Alla tiegħi, biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tiħtlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għorrief u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisemgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: M'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens u hekk kbir li għandu l-Allat qrib tiegħu, daqskemm qrib tagħna l-mulej Alla tagħna kull xejn insejħulu. Jew liema ġens u hekk kbir li għandu l-liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fija din il-liġi li qed nofrilkom illum jien. Biss tiftaħ għajnejk u oqgħod attent ħafna għalik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk, tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma għallimhom lill-uliedek u lill-ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej faħħa l-Alla tiegħek Sijon u bisaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. U jibat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, jibat is-silġ bħas-suf ixerret bħal-irmiet il-ġlata. U ixandar kemtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu li l-ħadd ma għaraf id-dikriti tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Kristu
Gloria uti lilek Kristum. Il-klim tijek mulej huwa spiritu u ħajja. Inta għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi u l-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għal milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art lanqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallmu lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewwiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwiet. Il-kelma tal-mulej l-istudjużi tal-Iskrittura ilhom li jikkonkludew mill-istudju li l-Vanġelu ta' San Mattew kitbu lill-komunità għaqda, komunità ta' nies li kienu Lut ikkonvertew għal kristjaneżmu, ngħidulhom Lut insara. Kitbu lilhom. Żgur li Mattew ma kellux moħħu li dak li sa jikteb sa jixteret mal-erba' tirjieħ tad-dinja min jafal kemm żmien. Kitbu lill-komunità żgħira Lut imma li saru insara. Imma biex jurihom li dak li huma emmnu bħala Lut, jiġifieri it-Testament il-qadim li huma jemmnu fih, kienu jemmnu f'għadhom, biex jurihom li dawk il-kodba tat-Testament il-qadim sabu it-twettieq il-milja il-perfezzjoni fil-ġdid Testament, minn allura għandna rabta, għandna katina mill-Antiku bejn biex jurihom hekk Mattew fil-Vanġelu tiegħu kontinwament jikkwota l-Antik Testament u saħħaħ l-Antik Testament. Tidu tifhmuni, għax inkellek ma tifhmux dan il-prinċipju, ma tifhimx is-silta, mhux biżdejta. Mattew ret juri il-komunità li kitbilhom Lut li minkejja li saru insara imma xorta waħda dak li jemmnu fil-Biblja antika, l-Antik Testament, għadu validu, għadu tajjeb u sab it-twetteq tiegħu fil-Ġdid Testament. Ħanadikom xi eżempju. Per eżempju, Iżajja ħabbar u qal kapitlu 7 vers 14. Ara, x-xebba s-sirom u kollha iben u s-semmeħ Immanuel, Iżajja dan li jfisser Alla magħna. Mattew meta jitkellem dwar it-tħabbira tal-anġlu lil Ġuseppi, meta kien imħawwad konfuż,
Għallu Giuseppi, taqtax qalbek, mhux hekk ħabbar, ħajkwota, mhux hekk ħabbar il-profeta Iżajja ara x-xebba s-sirom u kollha iben x-xebba qiegħda miegħek Giuseppi, mena ħuda. Ara. Eżempju ieħor. Meta r-raj il-maġi marru għand Erodi ħabtulu jgħidulu fejn twieled is-sultan. Erodi xaqaw fejn twieled ma kien jaf. Erodi kien idumew. Imma l-qassisejn li bagħad jistaqsihom għallulu isma' skont ara kemm preċiż, isma' skont ma kitbu u ħabbru il-profeti kellu jitwieled f'Betlem u ikkwotalhom x'ħabbar Mikeja chapter 5 verse 1 inti Betlem Efrata ifraħ għax fik jitwieled ara. Mattew qed jikkonferma li dak li ħabbar il-profeti il-Testament il-qadim qiegħed jitwettaq fit-Testament il-ġdid. Tal-waqt hemm profezija oħra ħadd il-palm meta nfakru l-Ġesu id-daħla tiegħu Ġerusalem bit-tixrid tal-palm, Zakkarija chapter 9 verse 9 jgħid ifraħ Ġerusalem ara s-sultan tiegħek dieħel għandek rebbieħ fuq ħmar. U Ġesu iwettaq il-profezija. Issa, fejn irrid nasal jien? Irrid nasal li ż-żewġ siltiet li smajna ta' Deuteronomju u l-Vanġelu jaqblu katina. L-ewwel lezzjoni, Mose jgħidilhom intim poplu mażul, intom poplu li għandkom l-ordnijiet u l-kmandamenti ta' Alla, ħarsuhom, osservawhom, u hekk tkun poplu li ħadd ieħor jgħid ara dan għandu l-Alla tiegħu jobduh il-liġijiet u l-ordnijiet. Iftaħ għajnejk, oqgħod attent. Mose lill-poplu. Issa niġu għall-Vanġelu. X'qalinna Ġesu? Ara taħsbu li jiena ġejt inneħħi il-liġi u l-profeti, kapital L u kapital P. Arawhom dawn it-tnejn il-liġi u l-profeti Mose u Elija fuq il-Muntanja Tabor. Min kien hemm ma' Ġesu fin-nofs? Mose jippreżenta l-liġi, Elija jippreżenta l-profeti. U Ġesu fin-nofs. Lemma ġejtx inneħħihom, issa osservazzjoni ħanejdilkom kemm sabiħa. Ħanejdilkom fejn ngħid. Tassew ngħidilkom li l-iżgħar ittra l-alfabet tal-ludi ma jinkitebx bħal tagħna sewwa. Imma għandhom konsonanti waħda tinkiteb żgħira ħafna l-jota jgħidula l-iżgħar ittra qed jirreferi għalija. Jew tikka għax tikka għax tkun taf il-ludej biex tifhem ma dik. Għax il-vokali, il-lut, il-vokali jiktbuhom taħt il-konsonanti, hekk tittaqra, u tikek altru waħda, altru tnejn, altru tret, u skont it-tikek tippronunzja. L-alfabet xi tittamel. Issa Ġesu qed jirreferi la konsonanti u lanqas tikka mill-liġi ma se ninnaħħi imma se nwessalhom għal perfezzjoni. Issa ħantikom eżempju u nagħlaq ta' perfezzjoni. Il-liġi tal-lowt dan stalim sabiħ taf tittifmu ma ikollu ftit żejn biex tfissru. Il-liġi tal-lowt waħda minnhom ma kienx tajba, il-liġi tat-taljun, tat-tpattija, lex talionis bil-Latin, dik li hija lajn bajn sinna b'sinna. Jekk jien wieħed ġie jiġġielet miegħi
u kisser li jgħidi. Jien nista' niksirlu idu u nkun ekwal. Lajn, bajn, sinna Ġesu għallu dik m'għadix tot issa. Nibqgħu sejrin hekk ma nieqfu qatt, nibqgħu niġġieldu. Tridu taħfru. Imma Ġesu qed jgħidilna sabiex aħna nosservaw il-liġi tiegħu, il-Vanġelu u ngħixu fil-paċi. Inqumu bil-wifqa. Ħuti jeżis il-kliem tal-mulej huwa spirtu u ħajja. Ngħidu għal katakisti u dawk li huma msejħin biex iwasslu l-kelma l-aktar fost it-tfal u ż-żgħażagħ nitolbu. Għal min għandu awtorità biex jifhem li hu wkoll irid jagħti widen għal liġi tiegħek nitolbu. Għalina biex inkunu aktar lesti nisimgħu il-kelma qabel ma nippretendu li nagħlmu lill-oħrajn nitolbu. Għall-irwieħ tal-burkatorju biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ngħidu flimkien Qaddisa Marija Malla. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt imma inti tħobni u għalija intmit tagħti salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolbi kemm Kut li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolbi kemm Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Naddaf mulej lill-poplu tiegħek minn kull tinġis u ħażen biex l-offerta tkun toġbok u bedu mill-qerq bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Intritna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek għalhekk mal-anġli infaħruk u intennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tali d-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħek u Alla tiegħek. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħaj tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi, u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana jien. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu bil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
fa'idu fuq ħaddejk kienu l-ħafna tnubi tiegħek Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħi ġismek imqaddes jien blaħnina ħarsien kienu l-ħafna tnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu. Mulej, inti tmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tibatija katina dejjem l-għajnuna. Biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Issa nfakkarkom illi wara dritt wara l-qudiesa hawn pridka oħra ta' matul dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' pilu, il-firxet id-dija,